Karx, nistaw namlu biex noqdu attenti li laqna namlu ksara lid-dar tagħna. U laqqas namlu ksara lil-ħaddieħor. Ija punt validu mens. Fej jidħol l-ilma, noqdu attenti li dak l-ilma li qed niġġeneraw jew qed jiġi ġġenerat fil-proprjetà tagħna ma jmurx postiet oħra fejn ma rridux. Allora nagħmlu dak li sejħu waterproofing. Issa, waterproofing jista' jkun waterproofing ta' bejt jew ta' terrazzin. Tajjeb fejn inti tevita li l-ilma tax-xita jidħol jew fil-proprjetà tiegħek stess, jew inkella ġo proprjetà ta' ħadd ieħor li jgħix taħtek. Dak il-każ eżempju hawnhekk għandna eżempju ta' waterproofing li qed isir u jitħalla mikxuf. Dan il-każ hija żeba. Hemm ħafna tipi ta' prodotti, jiġifieri mhux żeba biss, jista' jkun attran, jista' jkun plastik, hemm ħafna tipi ta' prodotti, jiġifieri mhux fuq il-prodott, għalissa nitkellmu fuq il-kunċett li tagħmel waterproofing. Tajjeb. U mbagħad għandek każijiet fejn ġewwa l-proprjetà tiegħek, tajjeb għandek kamra nsejħulha wet room fejn tinħasel, jiġifieri bathroom jew xi tip ta' spa, fejn dan inkollu qed jara l-ilma. U allura inti avwellja il-waterproofing minn tix taraħ, titaħseb għalih. Aħna fil-mar tal-banju nagħmlu madum ħafna drabi le. Imma il-madum fih innifsu mhux waterproofing għax għandu l-fili u l-fili jaf jaqsmu. Jiġifieri qabel tagħmel il-madum inti idealment tagħmel il-waterproofing. Tajjeb ħalli hekk il-madum jibda jagħmel l-ilma mhux jibqa' sejjer għand in-nies li jqogħdu taħtek jew ma' ġembek jew whatever. Imma inti tevita li jsir hemm l-ħsara. Il-proprjetà tiegħek u ta' ħaddieħor. Se jistaqsik mistoqsija li ċerta li jekk qed jarawna n-nies se jistaqsu ilna. Jekk eżempju jiena ħanaqla l-kamra tal-banju m'għandix waterproofing, nista' nagħmel waterproofing? Iva, dażgur. Hija sempliċi li inti u la darba taqla l-madum u tikxef l-istruttura tiegħek, tagħmel il-waterproofing qabel tagħmel il-madum jew l-irħam jew whatever mosaik, whatever finish li tixtieq tagħmel fil-kamra tal-banju. Tagħmel il-waterproofing u twaħħal fuq il-waterproofing biex inti il-kamra tiegħek ngħidulha tittenkja toħloq tank, toħloq banju biex jekk ikun hemm xi ilma jiskula jsib dak il-barrier ta' waterproofing. Ba' Simona Aradi, meta jkollok leakage tal-ilma ħafna nies jaħsbu li l-ilma jista' jidħol minn fuq għall-isfel biss. Però l-ilma jippenetra mhix uq dojoq li jkun hemm fil-blat. Allura l-ilma jmur il-fuq, l-isfel, fil-ġieb kollu mkien biex jagħmel hekk il-ħsara.